Fir-replika tiegħu brabta mal-budget bit-tema Malta Ġusta, il-Prim Ministru Robert Abela tenna kif il-budget tas-sena d-dieħla reġa' offra ċertezza u stabbiltà, da b'mod partikolari grazzi għal miżuri soċjali li jinkludi l-budget u li se jkomplu jħallu aktar flus fil-bwiet tan-nies. Għaliex nafu kif immexxu ġejna hawn u qed nitkellmu fuq l-ikbar żieda li qattajna fil-pensjonijiet 78 miljun euro żiediet fil-pensjonijiet. Nitkellmu fuq titjib fl-Work Benefit Child Bonus aktar b'saħħtu u dħul tal-allowance speċjali għal dawk li jibqgħu jistudjaw post sekondarja. 8 miljun euro oħra hemmhekk fi bwiet in-nies. Nitkellmu fuq l-ikbar programm ta' sosten soċjali li ddaħħal minn Gvern Laburista f'dawn l-aħħar snin, il-mekkaniżmu addizzjonali kontra l-inflazzjoni. 26 miljun euro oħra hemmhekk u għal darb'oħra mhux soppa msaħħna kif qal ħadd ieħor sur President, aħna se nerġgħu nagħtu iċ-ċekkijiet tar-rifużjoni tat-taxxa. 26 miljun euro oħra hemmhekk. Sur President, għalhekk fid-dawl għalhekk illi kontra l-isfida tal-inflazzjoni aħna qed immorru l-qudiem b'wiċċna minn qudiem il-poplu u nagħtuh dan il-pakkett soċjali b'saħħtu ta' aktar minn 150 miljun euro. Aktar minn 150 miljun euro. Dr. Abela nnota wkoll il-politika tal-Oppożizzjoni brabta mat-taxxi fuq iż-żidiet. Bil-miżuri li ħa dan il-Gvern mhux biss il-kola mhux se tkun intaxxata tal-pensjonanti imma żidiet kollha illi rċevew il-pensjonanti. Ifisser illi bil-proposta tiegħek iż-żieda addizzjonali li tajna lir-Romol fuq il-15 euro fil-ġimgħa żieda tintaxxa ħielhom, ifisser li tintaxxa wkoll dik iż-żieda li tajna lill-pensjonanti ta' qabel li twildu qabel l-1962 biex nirranġaw l-anomalija li ħloqtu intom fil-Gvern. Għalhekk ħaġa waħda lek illi l-pensjonanti żmienkom fil-Gvern mhuma se jinsew qatt. Kif kompla jsostni l-prinċipji soċjalisti kbar li jinkludi l-budget tal-2024, Dr. Abela mela ċennu kollha l-ftehim ieħor favur żieda storika fil-paga minima. Ftehim li se jkompli wkoll jassigura aktar żidiet sal-2027. Mis se tkun żieda biss fl-2020, se nżidu il-paga minima nazzjonali fl-2024, fl-2025, fl-2026 u fl-2027 l-4 snin ta' żidiet konsekuttivi. Sħabi ta' faċċata l-kull sena li damu fil-Gvern ifriżaw il-paga minima nazzjonali. Aħna għal kull sena tal-leġislatura se nżidu u nibqgħu nżidu l-paga minima. Kemm jinkburi b'dan il-patt soċjali l-ikbar żieda li qatt ingħatat fil-paga minima bħalma tajna l-aqwa żieda fiċ-Children's Allowance. Għalilna l-Gvern il-bieraħ għajjien u Gvern bla enerġija. Mhux ġibu kieku kellna l-enerġija x'konna nagħmlu aktar. Diġà qedlek sur kap tal-Oppożizzjoni taqrax dak li jkunu kitbulek qabel biss inkunu ippreżentajna l-budget u meta ngħidlek taqrax ma jfissirx li mill-karta taqleb għall-iPad. Madankollu brabta ma' dan il-Prim Ministru temm jgħid li dan il-Gvern fadallu l-ġid jwettaq għal ġid tal-familji u n-negozji Maltin u Għawċin, ġid li jwassal għal futur aħjar għal kulħadd. Dik hija l-formula ta' suċċess ta' dan il-moviment li huwa moviment soċjali progressiv, li huwa moviment li jemmen fin-nies, li huwa moviment li jpoġġi l-ġustizzja soċjali l-ewwel u qabel kollox. Kemm fadlilna xi nwettqu għal ġid tal-familji u tan-negozji tagħna għaliex sakemm nibqgħu sħabi u jien fil-kariga għan wieħed se jkollna li nibqgħu ntejbu l-qagħda tal-familji Għawċin u Maltin.